L-esplużjoni fil-Kamra tan-Nar ta' San Giuseppe ta' Ħalkirkop li ħasdet il-ħajja ta' Nardu Żurriqi ħallet il-komunità koppina xxukjata. Fuq il-post tal-inċident inġabru wkoll xi qraba u dilettanti tan-nar minn Ħalkirkop. Emozzjonat wieħed mill-koppini ddeskriva magħna lill-vittma ta' din id-disgrazzja Lenart Camilleri u tkellem magħna dwar kif 10 snin ilu Nardu kien ħelisa ħafif fil-Kamra tan-Nar li tant kien iħobb. Tafu l-Nardu Żurriqi? Mela nafu ħafna da kienu rajt, ġifieri tlifna ras minnu t-tifhem. Missa m'hemmx tagħmel. U t-tifel tiegħi kien jitla' kuljum u nsirta kien xogħol illum għax kien ilaqqata wkoll. It-tifel tiegħi bni. Għatlu murrex għamel korona u għamela quddiem San Giuseppe. Għatlax moroklu. Jidher li 10 snin ilu kienet seħ esplużjoni? L-istess wieħed, Nardu, Meta żorna r-raħal xkejken ta' Ħalkirkop kienet tiddomina il-ħemda u d-dieqa. Iż-żewġ għaqdiet mużikali tar-raħal tellgħu il-bnadar mezzasta bħala rispett lejn il-vittma. Iltqajna ma' anzjan li kien jaf lill-vittma mill-qrib li ddiskrivih bħala raġel umli. Tafu Nardu Żurriqi? Nafu jinniħa nafu ħafna. Għandi 87 sena u trabba mija il-knisja u hekk u raġel sewwa. Kien jitla l-gazin spiss waqt ma taħ fastidju lil ħadd. M'hemmx tagħmel. Ħossu ħafna tal-gazina. Imma. Sa dan it-tant is-Soċjetà Mużikali San Giuseppe ta' Ħalkirkop batet il-kondoljanzi lil ħutu lil qraba u appellat tal-kawtela f'dawn il-momenti koroħ.